U sinjuri nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. U għal din il-ġimgħa u anke l-ġimgħa d-dieħla mhux ħanamlu triq imma ħankunu qed nagħmlu Is-San Pawl Special! Fil-fatt li ħanamlu sinjuri ħanduru postijiet differenti li allegatament għandhom x'jaqsmu ma' San Pawl. ħafna mill-informazzjoni inġiebet mill-atti tal-apposti. Umbagħad ma' żmien bdew jipprovaw jaraw skont il-kliem li hemm li ma kien il-post. Imma hemm affarijiet oħra li huma tradizzjoni, imma li hu fattu żgur illi il-fatt li San Pawl ġie Malta b'xi mod affettwa l-andament ta' dawn il-gżejjer. Bdejna minn triq it-turisti. Ma nafux hekk eżattament San Pawl kienx hawnhekk f'din it-triq. Għandu jkun Imma bħalma jagħmlu l-Maltin li jieħdu ħsieb it-turisti llum il-ġurnata dak iż-żmien meta San Pawl b'xi mod ieħor ġie Malta, tajjeb il-Maltin mis-sirijietna ħadu ħsiebu bħalma llum il-ġurnata neħdu ħsieb it-turist. Nibdew. U jgħidu li l-istorja ta' San Pawl propjament tibda bis-saħħa ta' dawk il-gżejjer ta' faċċata. Għaliex San Pawl nawfraga f'pajjiżna 60 sena wara Kristu fit-triqtu lejn Ruma. U fil-fatt kien dellu l-Anġlu tal-Mulej u kien qallu jeħtieġ illi taħbad ma' gżira, però ħadd ma ħajġrilu xejn. U allura nafu illi l-intenzjoni tal-kbir kienet li jibgħat lil San Pawl u Malta, kien kollox pjanat. Meta l-Baħrin raw l-art marfuwix u ddeċidew illi jwadbu l-ġifen fuq xtajta li kien hemm. U x'aktarx di xtajta kienet x'imkien hawnhekk fix-xemxija. Imma ħbatna ma' sikka bejn żewġ kurrenti li jista' jkun li hija din is-sikka ta' x'imkien li law, ġifieri s-sikka magħrufa bħala tal-Għażżenin. Hawnhekk Santer. Għattajt l-isbaħ sjuf ta' ħajti. Tajjeb, huma l-Għażżenin. Propja mhux Għażżenin, Għażżelin. Għażżelin? Jew tal-Assalejn, Insomma, jaħan komplu bis-San Pawl Special. U meta nżidna l-art in-nies li kien hemm hemmhekk ħadu ħsiebna konna qed nippreparaw għal cruise liners. Jista' jkun kien hemm salluqa miegħu. Iva, u jekk tiftakar sew, meta konna morna l-Mellieħa fil-bidu tas-sena, konna għadna, insomma, int kontat. Ara. Imma qegħdin hawnhekk fejn is-Santwarju Nazzjonali tal-Mellieħa. Fejn ġew issib dan l-affresk illi qed taraw bħalissa fejn għandek il-Madonna qed iżżomm il-Ġesu fida il-leminija. Il-tradizzjoni tgħid illi dan l-affresk kien pinġieħ salluqa meta kien ma' San Pawl hawn Malta. Imma il-verità hi li dan ix-xogħol huwa tat-seklu 13, jiġifieri salluqa u San Pawl ġew ħafna qabel. Kemm jaf xi jgħid vera mhux għax jien imma. Ajma. Imma dik ta' salluqa forsi mhux vera tal-affresk, imma salluqa kien qal xi ħaġa importanti ħafna. Illi għalkemm kienu barbari, xorta waħda ħadu ħsiebhom. Għalina barbari. Mhux hekk, mela nieħdu ħsiebhom jgħiduna barbari daw. Dak għax ma konniex nitkellmu la Latin u laqqas Grieg, konna nitkellmu bil-puniku tajjeb. U ġara li qabdunna ħuġġieġa biex nżommu sħan u minn ġod skok ħarġet dil-lifa li gidmitu. San Pawl. U hemmhekk naraw illi l-Maltin anke mis-sirijietna kienu jħobbu jgħidu fuq in-nies għax ara xi bdew jgħidu. Elisa mill-arqa issa gidmitu li fada żgur xi raġel ħażin. U jiena ma naf il-ħadd li qatt mit blifa, Insomma hawn li fat, Ma qabli dak iż-żmien kien hemm li fat iktar velenużi. U mhux tal-li hekk, tal-li waqt li bdew jgħidu minn warajh ukoll bdew jistennew jintefa' u jmut. U peress li seħħ dak il-fatt in-nies bdew jemmnu fih. U x'aktarx, skont it-tradizzjoni dil-biċċa xogħol ġrat f'dawn l-inħawi fejn hawn il-Knisja ta' San Pawl tal-Ħġejjeġ. Din hija Għajn Rażul illi skont l-għajdut u xnijat u anke issa jkun li hija vera, San Pawl meta ra l-ġenerosità tan-nies Maltin li kienu jgħixu hawnhekk ħabbat tliet darbiet mal-art u nieżel lill-maġieri Gelgul. Ersaq lura se naħslek, ersaq lura. Xejn, m'għadniex ġenerużi.